Justin Demek ta' 29 sena mill-Gżira baqa' jinżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati li prova joqtol persuna f'attentat li qabad l-appartament tagħha. Demek tressaq il-qorti s-sibt wara nofsinhar u kien akkużat b'attentat ta' qtil, traffikar u pussess ta' droga fost oħrajn. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Jonathan Rensley u Sean Pony spjegat il-ġimgħa filgħodu il-Pulizija rċevit rapport li għall-ħabta ta' 8:30 persuna sfat aggredita. Jirriżulta li Justin Demek allegatament daħal fl-appartament tal-vittma li ismu ma jistax jixxandar wara divjet fil-qorti, żgassa l-bib, xeret likwidu aċċelerant, daħal fl-enswit tal-appartament u taħennar. Il-vittma rnexxielu jaħrab u anke jitfi n-nar b'riżultat li sofra xi ħruq. Quddiem il-Maġistrat Viktor Axaq, il-prosekuzzjoni komplet tispjega li wara l-każ il-pulizija marru fir-residenza tal-akkużat fejn instabu ammonti sostanzjali ta' sostanza kannabis. Fil-fatt dwar dan il-prosekuzzjoni qalet li Demek spjega mal-pulizija li kien qed ibih il-ħaxixa biex jixtri l-kokaina għat-tipib. L-avukat Charles Merċieqa talab ordni ta' protezzjoni fil-konfront tal-vittma oqrabatu li ma talba ġiet milquha għal 4 snin. L-imputat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih u ma talabx għal ħelsin mill-arrest. Ebderi Edris Guma Faraj ingħata l-ħelsin mill-arrest wara li allegatament għeddet lil martu li se jisparixxiha b'1,000 € u jeħarqilha demma talli ma setax jara l-tfal tiegħu. Ir-raġel ta' 41 sena mill-Libja li joqgħod Santa Venera ġie mixli li fl-aħħar ta' Jannar li għadda ikkaġuna l-biża' lil martu u lil uliedu għedet lil martu u għamel użu mhux xieraq minn apparat elettroniku tal-komunikazzjoni. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Audrey Mikallef spjegat li Faraj kellu jara li żewġ titfal taħt supervizjoni mill-appoġġ wara digrit mill-qorti. L-akkużat allegatament uża apparat elettroniku biex jeddet lil martu fejn qalilha li b'1,000 € kapaċi nisparixxik, inġielek tibki biki tad-demm u nibqa' ninsisti sakemm naħraqlek demmek. Għal dawn l-akkużi l-imputat wieġeb mhux ħati u talab għal ħelsin mill-arrest. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonat kif hemm involuti żewġ minuri u l-akkużat għandu fedina penali b'żewġ reati ta' violenza domestika. Id-difiża rribattiet billi qalet li l-akkużat għaddej minn proċess ta' separazzjoni u l-mara dejjem taħfirlu. Il-Maġistrat Viktor Axaq tal-benefiċċju tad-dubju lid-difiża u ħeles lill-akkużat b'diversi kundizzjonijiet, fosthom li ma jersaqx lejn il-post fejn tgħix martu u jirrapporta l-assa darbtejn fil-ġimgħa. Huwa ngħata l-ħelsin mill-arrest fuq depożitu ta' 500 € u garanzija personali ta' 10,000 €. Il-Maġistratu issa lill-akkużat li jekk ikser dawn il-kundizzjonijiet se jitlef il-libertà tiegħu. Il-qorti ħarġet ukoll ordni ta' protezzjoni għal mara tal-akkużat u ż-żewġ titfal tiegħu għal 4 snin.